Il-gvern impenjat li jkompli jgħin li l-min qed jinvesti u jaħdem sabiex ikabbar aktar it-turizmu f'Malta Għawdex. Għall-ewwel darba, il-gvern se joffri 233 euro fi grant lil kull student li jattendi l-ITS sabiex tkopri parzjalment l-ispejjeż relatati ma' materjal edukattiv. Dan l-extra allowance ħajjna biex nixru materjal edukattiv kif ukoll inkomplu nistudjaw f'dan is-settur. Għaliex nemmnu tassew li t-turizmu huwa pilastru fl-ekonomija ta' pajjiżna, ser ninvestu bil-kbir fit-taħriġ tar-riżorsi umani f'din l-industrija. Għalhekk se nibnu istitut għall-istudji turistiċi ġdid ġewwa Smart City b'investiment ta' 56 miljun euro. Mhux biss se nkomplu niffukaw fuq l-istudenti eżistenti, imma wkoll fuq dawk li diġà jaħdmu f'dan is-settur. Aħna se nkunu qed nagħmlu l-efforts tagħna biex inġibu studenti barranin jistudjaw f'dan is-settur ukoll. Bekk indawru l-istitut f'ħab reġjonali fil-Mediterran għall-istudju tal-ospitalità u t-turizmu. Zidna l-fondi allokati għall-marketing u promozzjoni ta' pajjiżna sabiex inkomplu nattiraw aktar produzzjonijiet ta' films għaw Malta. Il-gvern għandu viżjoni ċara u qed jimplementa strateġija konkreta sabiex din tkompli tikber b'suċċess u tħaddem aktar nies is-sena kollha. L-industrija tal-film se tiżviluppa brata maġla ħafna, tant li din is-sena ilħaqna l-iver rekord. Il-viżjoni kienet dejjem ċara, dik nħolqu industrija sostenibbli li tiggarantixxi karrieri għal min li tieħdem fil-films u mhux sempliċiment xogħol temporanju. Se ndaħlu kontribuzzjoni ambjentali li se titħallas mit-turisti adulti kollha li jżuru pajjiżna. Id-ħul minn din il-miżura mistenni jkun ta' madwar 6 miljun euro u ser jintuża sabiex isir tisbieħ, titjib fl-infrastruttura u manutenzjoni ta' żoni pubbliċi. Bekk ser ninvestu fi prodott turistiku aħjar u nkomplu ntejbu l-ambjent ta' pajjiżna. Dan huwa possibbli għaliex għandna Malta ekonomija b'saħħitha.